Diġà daħlu madwar 2390 applikazzjoni għall-iskema ta' sussidju fuq pannelli fotovoltaiċi, skema li tħabbret f'Ġunju li għadda. Din l-iskema għandha investiment ta' 15 miljun euro minn fondi Ewropej. Lan tagħha u li tkopri 50% tal-ispejjeż eliġibbli sa massimu ta' 757 euro għal kull kilowatt peak li jiġi ġenerat, jew sa massimu ta' 2300 euro għal kull sistema installata. Din is-sistema se tgawdi minn feed-in tariff ta' 16 ċenteżmu u nofs għal kull kilowatt hour, garantiti għal 6 snin. Intant fl-aħħar sigħat tħabbret ukoll feed-in tariff għal sistemi ta' pannelli fotovoltaiċi li sal-lum mhumiex koperti minn skema ta' għotja. Sistemi differenti se jkollhom feed-in tariff ta' 15 ċenteżmu jew 15 ċenteżmu u nofs. Dawn se jkunu garantiti għal 20 sena. L-applikazzjonijiet għal dawn jistgħu jiġu sottomessi lir-regolatura għas-servizzi tal-enerġija u l-ilma b'mod immedjat. Dawn l-inċentivi mistennija jkomplu jwasslu għal riżultati pożittivi fil-qasam tal-enerġija rinnovabbli fl-istess waqt li jitnaqqas il-carbon footprint. B'hekk ikun imħares l-ambjent ta' madwarna.